B'investiment ta' aktar minn 400,000 euro, l-kumpless San Vincenz de Paul issa għandu żewġ magni tal-X-rays u li jistgħu jiċċaqalqu minn post tal-ieħor. Kif spjega r-radjografu Terence Cesare, dan is-servizz jipprevjeni l-ħtieġa ta' trasport mhux meħtieġ għal pazjenti u joffri kura b'dinjità akbar. Għal ukoll li permezz ta' dawn il-magni l-ġodda tal-X-rays qed ikun possibbli li jiġu identifikati u indirizzati problemi mediċi aktar malajr u dan mhux biss jgħin fil-prevenzjoni iżda wkoll biex ikunu indirizzati b'mod aktar effikaċi il-kundizzjonijiet tal-pazjenti. Ħajjin lilna xu magni ta' l-ogħla kwalità u moderni allura biex nieħdu X-ray ħajkunu iktar proċess faċli u fast ħanietek. Mill-banda l-oħra r-residenti ħajjinhom ħafna għax dawk ir-residenti li jkunu fraġli u għandhom problema biex jimxu mobilità, eċetera, eċetera. ħammurru aħna fej is-sobda tagħhom u nieħdulhom l-X-ray. X-ray li ħajkun ta' kwalità ħalli kieku niżlu l-Imaging Department tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġużgalja qal li dan l-investiment jagħmel parti minn viżjoni aktar wiesa li fiha d-Dipartiment ta' Diagnostic Imaging f'San Vincenz de Paul se jkompli jikber b'investiment li b'kollox ikopri aktar minn 5 miljun euro. L-għan tagħna huwa li l-Medical Imaging Department ta' San Vincenz ikun medical imaging komplet bil-equipment kollu li hemm bżonn. Fil-fatt qed naraw ukoll li ħajkollna investiment b'saħħtu dal-waqt fix-xhur li ġejjin ta' CT scanner machine ġdida u mbagħad wara MRI machine ukoll ta' state of the art. Malcolm Paula Ġużgalja ħabbar li n-numru ta' testijiet tal-bone density fit-13 xahar kamilu li ddaħħal fil-kumpless San Vincenz de Paul laħaq il-5,000 għalli dan is-servizz ikkontribwixxa biex ġiet eliminata kompletament il-lista ta' stennija għal dan it-tip ta' test fost l-anzjani.